Fi ftit aktar minn 3 ġimgħat minn meta bdiet il-kampanja ta' tilqim staġjonali, l-infermiera fiċ-ċentri tas-saħħa madwar il-pajjiż diġà taw kważi 52,000 vaċċin lil eluf ta' persuni. Fil-fatt ċifri li kiseb One News juru li sas-sibt filgħodu aktar minn 31,700 persuna ħadu il-vaċċin kontra l-influenza, aktar minn 8,000 ħadu it-tilqima tal-COVID-19 u kważi 12,000 persuna tal-fuq minn 65 sena ħadu it-tilqima xejn tal-pneumokokkus mingħajr ħlas. Dan il-vaċċin jipproteġi kontra infezzjonijiet ikkawżati minn batterju responsabbli għal infezzjonijiet serji bħal dawk fis-sider u sepsis. Żorna ċentru tas-saħħa ta' Ħalqormi fejn hemmhekk rajna l-proċess sabiex wieħed jitlaqam għal ma vaċċin irid. Filwaqt li tkellimna ma' charge nurse tal-kura primarja fil-komunità Ronald Barbara. Importanti li n-nies jiġu beħġarhom sal-15 ta' Diċembru. Illa għaliex kif wieħed jista' jara l-andament huwa mexxej għaddej ma tantx hawn kjus, kulħadd jistgħin qiegħda wara xulxin. Wara l-15 ta' Diċembru xorta nibqgħu nagħtu s-servizzi aħna, però mbagħad l-andament ikun normali mas-servizzi l-oħra li jista' jkun li jkun hemm xi daqsxejn ta' dewmien dak li jkun jista' jistenna ftit. Il-kampanja ta' tilqim għandha għaddejja sal-15 ta' Diċembru fejn wieħed jista' jmur fiċ-ċentri tas-saħħa tal-Moss tal-Furjana, Raħal Ġdid u dak Tawdex li huma disponibbli matul il-ġimgħa kollha, inkluż tmiem il-ġimgħa u festi pubbliċi mis-sija ta' wara nofsinhar sas-7 ta' filgħaxija mingħajr appuntament. Iċ-ċentri tas-saħħa ta' Bormna, Birkirkara, l-Gżira, Ħalkirkop, Ir-Rabat u ta' Ħalqormi huma disponibbli mit-tnejn sal-ġimgħa esklużi l-festi pubbliċi mis-sija ta' wara nofsinhar sas-7 ta' filgħaxija. L-infermier Barbara spjegaw wkoll wieħed xierid jagħmel meta jmur jitlaqqam. Importanti li dak kollha li jġibu l-ID card tagħhom biex ikollna l-evidenza minn huma n-nies u speċjalment tat-tfal għandna dak li jsejħu l-baby book illa għaliex din hija xi ħaġa li rridu nagħmlu rekord tagħha u nżommu rendikont parti mill-istorja ta' dak li jkun. Ta' min ifakkar fl-appell li għamlu l-awtoritajiet tas-saħħa fejn spjegaw li jekk ikollna rata għolja ta' dawk imlaqmin, id-dħul tal-persuni fl-isptar awtomatikament se jonqos fosthom fis-swali tal-mediċina u fit-taqsima tal-kura intensiva f'każijiet li jistgħu wkoll iwasslu għall-mewt.